L-ewwel net, min għandu jew kellu problemi ta' saħħa mentali? Dawk se jbatu iktar f'dik ċirkostanza? Mhux bil-fors, l-ewwel net meta ngħidu problemi ta' saħħa mentali hemm ħafna kundizzjonijiet. Min għandu tendenza għall-ansjetà ħadd iżdied kull sitwazzjoni fejn iġibek f'mument fejn hemm element qawwi ta' ma tafx se jiġri, the fear of the unknown ħażet l-ansjetà. Iżida lil kulħadd u kull min għandu tendenza l-ansjetà ħażet ukoll. Għaw ukoll ċertu kundizzjonijiet fejn dak ikun kollu ċertu tossessjonijiet fejn jidħol Mart. Min għandu hekk mindu nisimgħu fuq Mart u virus u mhux virus, bla ma trid ħadd iktar hypochondria, bla ma trid ħajaffettwa iktar. Dak pereżempju li fissat, jaħseb ħin idea, dak kien kollu dajdu idea. Ġifieri imma ma tistax ma tgħidx lin-nies jaħsbu. Naf, imma min għandu tendenza għal dawn l-affarijiet iktar ħajkun hemm xi fakru għax inti jekk pereżempju xi ħadd għandu kondizzjoni tiegħu teħsel deħ ħafna u jipprova jiġġielidha mhix xi ħaġa li jixtieqha. U ġeneralment jirnexxel mbagħad tfakru xi ħaġa u jitlef il-kontroll. Fis-sitwazzjoni qegħdin issa bdil ħafna informazzjoni law min ikollu dit-tendenza ħajħossa iktar. Issa, b'din it-stress u hekk jista' jkun pereżempju li jiżdiedu s-suwiċidi? Mela, interessanti din riċerka fuq meta jkun hemm infezzjoni ma tantxaw. Però pereżempju fi żmien gwerra hemm riċerka li turi li s-suwiċidi jonqsu. Inti waħda mill-kawżi ta' suwiċidju hija għaliex ikun hemm sens ta' loneliness, mhux biss waħda minnhom. F'dawn iċ-ċirkostanzi tant in-nies għandhom jisom common enemy. Illi bħala soċjetà jkun hemm dik li ngħidulha cohesion. U dik tgħin kontra s-suwiċidju. Tħossok parti minn komunità ikbar qed tiġieled xi ħaġa għalhekk il-gwerra. Issa, in-nies kollha li qed jaraw qed jgħidu sajjiena x'se nagħmel biex ma nibqax għaddej f'dan l-isem mod prattiku ġifieri. Ekku, kif edna ħafna ansjetà. Issa, l-ansjetà wieħed irid jirreaktja għalija waħda mill-iktar affarijiet importanti mhux bl-emozzjoni imma bil-moħħ. Bl-emozzjoni tħajkollok biża' teħta qalb u hekk. Bil-moħħu billi tipprova tirraġuna. Issa l-aktar ħaġa li ġġib l-ansjetà hija li m'għandekx kontroll. Allura inti jien ħanara kemm jista' jkolli kontroll kemm nista'. U step one, hemm diversi steps, imma step one tisma' minn Dr. Barbara, ġifieri. Għaliex jekk inti tagħmel dawk l-affarijiet li qed jgħid Dr. Barbara, almenu ma tistax tgħid li minti sħat tlaqqa ta' 100%, imma ċ-ċansi sħat naqqashom ħafna. Allura diġà għandek element ta' kontroll, ġifieri min jgħid ħajjiġi jisu jaqgħu u ma jagħtix każ minn għalih biex inaqqas l-ansjetà. Aw min jgħid u ma rridx nagħti każ, dik ħadd tkun iżżida l-ansjetà. Għax int qiegħed tħalli f'idejn xi ħaġa oħra, l-kontroll trid iżommu int. Waħda. Ħaġa oħra hija li noqogħdu attenti ħafna mill-information overload għal xejn. Għaw ħafna nies li ħin kollu jiċċekkjaw fuq Facebook u Twitter u ħanara kemm żdiedu nies pożittiv u nara x'qal ieħor u qed nispiċċjaw illi moħħna ħin kollu jewdem fuq dil ħaġa u dik qed tikkawża ansjetà. Ġifieri aħna bħala assoċjazzjoni tal-psikjatriċi nistqarrija u għedna diġà ħafna ta' ma tista' tal-linja x'imkien. Ma nagħmilx iktar minn sagħtejn kuljum fuq Facebook. Ġifieri qed jkolli nagħmel sagħtejn. Ma tagħmilx iktar. Le, anzi diġà qed jirrajthom ħafna, ma trid taqta' linja xi għax apparentament hawn minn inqas u barra li ħafna informazzjoni żejda, trid iġġib l-informazzjoni minn reliable sources. Sfortunatament, ħafna mill-ansjetà law hija minn informazzjoni skorretta. Ġifieri inti reliable sources qed jiġri martla tara l-istqarrijiet uffiċjali li qed joħroġ id-Dipartiment tas-Saħħa, x'qed jiġri mad-dinja mill-World Health Organization, mhux qed ngħidu ma tagħtix każ jew imma tkun realistiku, tara informazzjoni tajba. Ma tużax dawk li ngħidulhom negative coping mechanisms, meta jiġi żmien ta' stress hawn ħafna nies
jew jittafgħu jixorbu, jew minn miskin ikun jieħu drugs, minn kollu problema tal-ikel jinfex fl-ikel, rridu noqogħdu attenti. U dawn kollha jkunu coping mechanisms li ma nużawx dan il-coping mechanisms. U ħaġa oħra importanti ħafna hija li inżommu il-kuntatti soċjali man nies li huma għal-qalbna f'ħajjitna. Il-bniedem l-aktar ħaġa illi tipproteġih mis-stress wa dawk il-ftit nies ta' madwaru li jista' jkun hu magħhom il-maħbubin tiegħu, it-tfal tiegħu, il-ħbib tal-qalb, għaliex kuntatt normali billi titkellem taqsam il-ħajja u hekk, għalhekk minn qed ikun f'dar kwarantina qed ibati. Anton, biex ninterrompik, imma ta' min isemmi wkoll kemm qed ibatu nies li forsi għandhom ġenituri anzjani pereżempju u ma jistgħux imorru jarawhom dik immaġina l-emozzjoni. Ħafna, jiġifieri jien jew xi ħadd ilħaq. Nista' ngħid rċivejt ħafna nies illum għamilli pjaċir prova arranġali biex nara l-missieri. Għamilli għanna lucky diġa li għanna social media, ġifir, għanna mqar telefon basic. Memx għalfen knaraw maħer ma ovvja li rridu nżommu biex ma naqsux l-spread u niproteġu l-anzjana ma niltaqawx maħum. Pero ċamplu zommu kontat bit-telefon, importanti ħafna. Mill-affarijiet kollha li semmejt biex nirreżistu stress, l-aktar ħaġa importanti hija li nżommu l-kuntatt man-nies li